L-injection magħrufa fost il-pazjenti bħala tal-ħadid reġgħet tinsab out of stock. Din l-injection hija bżonn juża biex jitnaddafu jissaħħaħ id-demm tal-pazjenti l-aktar dawk li jużaw il-magna tal-kliewi. F'Ottubru li għadda pazjenti li tkellmu ma' One News kienu qalu li meta marru biex jieħdu din l-injection baqgħu mingħajrha. Għal dawn il-pazjenti din is-sitwazzjoni komplit tiddomina fil-ġimgħat li għaddew. Mart raġel li jeħtieġ din l-injection tgħid li żewġa ilu biex jieħu kors ta' 5 injections minn Ottubru li għadda. F'Ottubru il-professur ordnalu 5 injections tal-ħadid minħabba l-kliewi. U batna rrina l-unit. Meta morna rrina l-unit mill-ewwel qalulna dawn ikunu ħafna out of stock u dawn jittieħdu waħda fil-ġimgħa. Min dikinhar law għadu laqasħa waħda. Meta reġgħet ċemplet qalula li l-injections li għandhom mhumiex biżżejjed għall-pazjenti li hemm ir-renal unit. Għadni kif ċempilt issa renal unit erġajt u qaluli għandna ftit imma laqas għandna biżżejjed għall-pazjenti tagħna. Għalli ma nistgħux nagħtu ġifieri ma nistgħux intu. Għallunna u dak mhux se joħodhom waħda wara l-oħra. Joħodhom ġifieri meta jkollna. Il-mara tinsab inkwitata għaliex ma tista' tagħmel xejn għar-raġel tagħha. Professur qalilna qabel joħodhom kollha ma narax. U r-raġel tiegħi hija pendenti issa. Tgħid li bil-forsi irid jieħu dawn l-injections. Għandu bżonnhom u laqas jekk jieħu pinnoli tal-ħadid ma jagħmlu effett ta' xejn qallu le injections trid dawn l-injections trid. Ma nafx se nagħmel. Il-mara tinsab inkwitata għaliex l-injections lanqas jistgħu jinxtraw. U tixtrihom ma tistax għax m'hawnx jiġifieri minn fejn tixtrihom bil-fors mingħand il-gvern.